L-għada li saret magħrufa l-lista ta' pajjiżi li Malta se tiftaħ għalihom u tibda topera t-titjiriet lejhom mill-ewwel ta' Lulju, l-Air Malta intensifikat id-diskussjonijiet dwar il-possibilità ta' rotot ġodda. Ma' dan l-istazzjon, iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Mangion spjega li fil-jiem li ġejjin l-Air Malta mistennija tħabbar skeda speċjali mill-inqas żewġ titjiriet fil-ġimgħa lejn kull destinazzjoni. Saħaq li s-sigurtà tibqa' l-ewwel priorità l-kumpanija, mhux biss fuq it-titjiriet imma issa anke fil-pajjiżi rispettivi skont il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Ġa planjajna aħna għandna kollox ippjanat wasalna biex inħabbruh kemm fejn ntejbu l-prodott l-ewwel ħaġa ġifieri nagħmlu prodotti ġodda. Marketing plan kif ħanbijaw dak il-prodott u ovvjament il-frekwenzi li mmorru fid-destinazzjonijiet. Kollox ikun ibbażat fuq data u r-reach li wieħed jista' jkollu. Ġaladarba jerġgħu jibdew joperaw it-titjiriet li l-biss tal-maskri u l-ħasil tal-idejn se jkunu obbligatorji. Fl-istess waqt li l-kumpanija se tagħmel l-almu tagħha biex tbiegħet lil passiġġieri minn xulxin kemm jista' jkun. Naraw li għal-bidu mhux se jkollok ajruplani mimlijin. Nisperaw li jkunu hekk, imma ejja naħarsu lejn ir-realtà. U allura fejn ikun possibbli we distance the people from each other, il-passiġġiera kollha. Spjega wkoll li s-sistema tal-arja kkundizzjonata fl-ajruplani timminimizza l-possibilità tat-tixrid tal-virus. Is-sistema tal-air conditioning fuq l-ajruplani hija sistema ta' air conditioning bil-ħebta filters, jiġifieri l-istess filters li jintużaw waqt il-surgical operations fl-isptarijiet, jiġifieri l-livell ta' filtering u tindif tal-air conditioning huwa qawwi ħafna minn hemmhekk jiġifieri il-biża li forsi jkun hemm xi tixrid huwa minimal immens. In-Notar Mangion spjega wkoll kif il-kumpanija qed tħares li tisfrutta l-potenzjal ta' opportunitajiet ġodda li ħarġu fi żmien il-pandemija fosthom is-suq tal-ġar tal-merkanzija. Dejjem konna nġorru l-kargo, ma qabel konna nikkonċentraw aktar fuq il-passiġġiera. Issa kemm illu magħluqin ħdimna ħafna fuq il-kargo, dejjem kienu konna 3 ajruplani iduru ħanajdu hekk Frankfurt, Ruma u Londra b'mod regolari kemm għar-repatriation ma l-ġor tal-merkanzija u issa qegħdin niżviluppaw suq ieħor fejn nistgħu nagħmlu ġar tal-merkanzija oħra u allura nħarsu lejn dik il-possibilità. Kullinkwa xi ħaġa wara il-COVID-19 ċertament ħajkun hemm opportunitajiet. Aħna nkunu għassa dejjem dak l-opportunitajiet naħduhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.